it-tim ta' Xarabank imur jiffilmja d-dekorazzjonijiet fil-gżira ta' Għawdex. Illum jiena wol wintilajn Għawdex ħanaraw it-tiżin tal-miliet tal-Awċin. Naqbdu triq lejn in-nadur, naslu fid-dar ta' Charles Xwiereb. Wasalna n-nadur, sejrin għand Charles Xwiereb. Good morning. Charles huwa dilettant kbir tal-presepji. Dal-presepju magħmul mis-sufra. L-istil huwa Napletan, ġifieri għandek dak il-ruins, dak il-kolonni u stil Napletan. Ħad gost naħdmu ħafna fil-fatt hemm dettal kbir ara. Presepju li huwa l-qalba ħafna fil-fatt ġifieri nżommu hawnhekk għax presepju li joġobni immens. U isimgħu hawn il-Charles. Qisu qed jipprova jbelna presepju Napletan. L-istil tiegħu huwa stil Napletan, għandu varjazzjoni ta' pjanura differenti, għandek isek solar u solar, però dan huwa l-min pereżempju m'għandux illum id-djar ma tantx huma kbar bħas-soltu, għandek compact, presepju compact, tagħmlu f'kantuniera u fl-istess qed iżejjen ukoll. Qed inħossok Isaac Morales. Mhux hekk. Mendi naħseb li kieku kienu jafu Peppi, żgur kienu jdaħlu lil Peppi bħala pastur Napletan. Minjax kienu jqedu, mela, minjax kienu jqedu. Forsi l-ħġeb tal-presepju, niċċajta ta'. Inkomplu naraw aktar presepju. F'dan il-presepju Charles idaħħal l-element tal-ilma. Fin-nadur ta' kull sena, Charles u l-mara tiegħu jilbsu ta' San Giuseppe u l-Madonna għal purċissjoni tal-bambin. Jena naħseb inni nagħmel għal dal-aħħar 28 sena. Ġifieri issa wasal biex noħroġ ukoll bil-pensjoni. Niskopru li Charles mhux presepji biss jagħmel, imma anke bena knisja żgħira. Il-linef biex trajt imma l-bqija l-affarijiet l-oħra kollox jien. Kull min ġej jara hija isa replika tal-knisja tagħna tan-nadur. Tan-nadur għandek bokka b'tan-nadur. Ħafna. U la Charles huwa minn nadur ma jistax ma jkunx dilettant tal-karnival. Bes fil-karnival. U ma tafx, dejjem it-tlet ijiem l-aħħar li debutajt kien li maskli tipo ta' Gorbachev, raġel xieħ ħafna, dak it-tip ta' maskli, joġbuna ħafna. Lura Malta mmorru għand is-Sinjura Agnes Borch f'Burmarrat. Issa wasalna Burmarrat mmorru għand Agnes. Hello Agnes. Kif inti? Agnes għandha 81 sena u għadha taħdem l-affarijiet bl-idej. Dan illum dendiltom għax il-lestijom li. Xieġifier daw kif għamiltom? Backstage. Min meta mitil ar-raġel, Agnes tintefa' tagħmel dan ix-xogħol anke bil-lejl. Il-ħjata ta' dawn l-oġġetti huwa kollu xogħol Agnes. U ftit ta' xurilu Agnes tingħata l-premju Anzjan tas-sena. Ta' dis-sena? Ta' dis-sena. Jaf kemm fraħt mela? Tani ċ-ċertifikat u mbagħad il-President. L-isbaħ rigala l-Agnes hija l-familja. Meta narhom hekk flimkien jiena dik l-isbaħ rigala għalija. Immorru l-Mosta, fid-dar ta' Austin Gallia. Austin huwa missier il-kantant Ludwig Gallia. Jgħidilna li fit-tfulitu ma kienx hemm Father Christmas. Aħna il-bambin, il-Father Christmas konna nafu bieħ meta konna żgħar. U il-bambin insomma dik is-sena ġabinna karozza tal-linja. U konna tlaqna minn ħattart u di dejjem beqgħet ġorasi dil-karozza Xarabank. U kont mort minn għand dawk in-nies li ġew joqogħdu minn flokna ħattart u qal isma' li dik armejna kollox aħna. U qalbi kienet satiqa fet issa nagħmel replika ta' dik il-karozza. Jiftakar meta darba minnhom il-bambin ma ġablux rigal. Naħseb il-bambin kien brok. Tu niftakar bdejt nikbi ħasra ma mbagħad fl-ewwel tas-sena naħseb daħlet l-paga il-bambin u ġab l-ajruplan niftakar bl-iskrejjen. Għal Austin il-miliet huwa s-sena kollha.
aħna fissati, ġiviri, jena per eżempju milli t-sena kolla, naħseb x'sena għamil is-sena kolla. Din is-sena esperimentajt xi ħaġa bil-kartun. Għandi ħsib ġarasi, din is-sena bħsibni daw iż-żewġ prasepi, ħantihom iż-żewġ titfal li jagħmlu pitka tal-miliet. Ġew post li musta ngħidlek fejn imma. Musta ngħidlek fejn. Sorpriża fejn ħammur. Austin ilu bil-kollezzjoni tal-miliet sa minn meta kien żejr. Dan hu delizzju tiegħi jiena sinċerament hekk tistaqsi tfal x'inkun irrid preżent matul is-sena jsifru jew hekk ngħidulhom xibu xi ħaġa tal-miliet, il-bija ara ma ġġibuli xejn. Nista' ngħidlek il-vetrina li għandi hawn. Kollha mimlija ta' dis-sena. Dawn huma ftit mill-pasturi li ġemma Austin. Dan il-bambin għandu 99 sena. Ix-xar tiegħu huwa tazzija li għandha ngħid. U dan huma uħud mill-presepi u bambini li kollezzjona. Wieħed mill-presepi ta' Austin sa anke spiċċa fuq il-bolol tal-Miliet ta' Malta. Austin jgħidilna li qatt ma kienu ndunaw li Ludwig kellu talent fil-kant sakemm Darba minnhom niftakar bellaħna ġifieri laqgħat konna smajnieh ikanta. Xejn, assolutament xejn. Għallinna tħarġu festival, għallinna ktib diska. Għetlu ibni għetlu inti qed tiġġennan xi inti tagħmel mingħajr ma qatt ma kantajt. Għallu għalli ħan nixħata. Niftakar ħaġġittini, niftakaraw f'dan il-festival minn insomma baqa. Mid-dar ta' Austin għad-dar ta' Josephine Tabone fil-Mosta stess. Hello, Josephine. All right. Josephine ċitata tispjegalna t-tiżjin tagħha. Issa ħani xerba għalli tara. Kullimkien, kullimkien. Dawn huma uħud mid-dekorazzjonijiet li Josephine tagħmel bidejha stess. Araw xi ġmiel. Astemni wara mill-kartun un bat nżejjen jiena bl-insib bid-drab u affarijiet. Qed tifhem hekk. U dik ukoll. Mela, jiena. Ikolli naqadrab, kolla xina, dan u koll. Da baset dentro l-kalzetta biex il-Father Christmas iġibilom. Josephine sal-pupi u l-linef iż-żejje. Nidħlu fil-kċina ta' Josephine. Bil-kċina noħorġu fil-bitħa. U fil-bitħa wkoll għandek is-siġar tal-miliet. Jgħati kullimkien jiena, kullimkien. Mid-dar ta' Josephine, għad-dar ta' Violet fil-Mellieħa. Kull sena Violet tarma minn fuq sa' isfel. Nagħmel il-bambin u l-Christmas tree u nżejnu naqreku.